Il-ħamis kompla smieħ tal-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' John Paul Sofija fiż-żona industrijali ta' Kordin fit-3 ta' Deċembru, wara li fl-ewwel seduta kienu xehdhom il-vittma flimkien mal-Ministri Stefan Zelnzot Soppardi u Clyde Caruana, issa kien imiss lill-uffiċjali brabta mal-awtoritajiet li huma responsabbli mill-aspetti ta' saħħa u sigurtà. L-ewwel xhud fis-seduta kien il-Perit David Xwiereb li hu ċ-Chairman tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA u direttur fuq il-Bord tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA. Xwiereb ġie mistoqsi dwar konflitt interess f'dawn iż-żewġ irwoli. Madankollu xubtu jieġeb li l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni m'għandix responsabbiltajiet brabta ma' saħħa u sigurtà. Sostna li l-BCA tirregola l-kwalità tal-kostruzzjoni, mentri l-OHSA responsabbli għal l-standards brabta ma' saħħa u s-sigurtà, mhux biss f'postijiet tax-xogħol brabta ma' kostruzzjoni, iżda f'kull settur. Xwiereb ġie mistoqsi wkoll dwar uffiċjali tal-infurzar kemm fl-OHSA kif ukoll fil-BCA. Tenna li hemm madwar 20 uffiċjal fih dan il-BCA u 14 fl-OHSA. Dwar il-miri tal-OHSA, il-Perit Xwiereb irrimarka li l-ħaddiema kellhom jiżdiedu minn 35 għal 88 biex dawn jintlaħqu fil-waqt li l-finanzjar għal din l-awtorità kellu jiġi miżżud għal 2 miljun euro fi żmien 3 snin. S'dan it-tant il-Perit Mario Kassar staqsa fost oħrajn dwar is-Site Technical Officers. Xwiereb sostna li l-kunċett ta' dan ix-xogħol kif adottat barra minn Malta għadu ma ddaħħalx f'pajjiżna, dan hekk kif barra is-Site Technical Officer jaqqat il-proġett kollu kemmu. Il-Perit Xwiereb sostna wkoll il-kunċett ta' name and shame u essenzjali f'din l-industrija la darba hemm min irid jaħdem bis-serjetà u min ma jridx josserva r-regoli. Fil-fatt Xwiereb sostna li min ma jridx jagħmel hekk għandha titneħħilu l-liċenzja u jmur jaħdem x'imkien ieħor. Fix-xhieda tiegħu il-Perit Mario Xwiereb kompla jgħid kif il-każ Sofija ġie diskuss waqt il-laqgħa tal-bord f'Marzu ta' din is-sena. Spjega wkoll li kien hemm għaddejja white paper dwar ir-riforma fl-OHSA minn Mejju tal-2022. Dan hekk kif kien ilu jinħass il-bżonn għal din ir-riforma. Quddiem mistoqsijiet mill-Awditur Ġenerali Charles De Guara li wkoll ipoġġi fuq il-bord tal-inkjesta, il-Perit Xwiereb spjega li b'kollox kien hemm mal-4,000 spezzjoni s-sena l-oħra, madankollu ammetta li din kienet biss qatra f'oċean. Fil-fatt spjega li 70% tar-riżorsi tal-OHSA huma dedikati brabta mas-settur tal-kostruzzjoni u l-ispezzjonijiet jiġu skattati minn supervisors jew telefonati pubbliċi u ordnijiet tal-qorti. L-avukat Teris Komodini Kakija li tirrappreżenta lill-familja ta' John Paul Sofija staqsiet dwar ir-responsabbiltajiet tal-OHSA fost oħrajn. Staqsiet ukoll dwar il-problema biex jinsabu ħaddiema kompetenti fis-settur bil-Perit Xwiereb jgħid li ma jafx qed jikkawża biex studenti ma jistudjawx dan is-suġġett. Fil-fatt sostna li s-sena li għaddiet kien hemm biss 5 persuni li applikaw għal kariga ta' inspectors. Dwar il-minuti mill-laqgħa tal-bord fejn fihom ġie diskuss dan l-inċident, Xwiereb sostna li huma konfidenzjali, madankollu Dr. McKean spjega li malli dawn jiġu preżentati, dawn il-minuti se jkunu pubbliċi, hawn Xwiereb staqsa biex jekk jistgħux jiġu preżentati fil-magħluq. Hekk kif intemmet ix-xhieda tal-Perit David Xwiereb kien imiss lill-eks kap eżekuttiv tal-OHSA Mar Gawċi biex jixhed quddiem l-inkjesta pubblika. Mistoqsi jekk hux se jkun qed jirtira b'moħħ seren, Gawċi spjega li iva hekk kif dejjem ħadem b'integrità. Tenna li jekk se tagħmel żbalji u m'għamilx dan b'intenzjoni u dejjem irranġa fejn se ta' żbalja. Dwar in-nuqqas ta' persuni biex jispezzjonaw is-siti ta' kostruzzjoni, Gawċi sostna li mhux faċli ssib persuni jagħmlu dan it-tip ta' xogħol hekk kif hemm bżonn il-gazz biex jiġu affaċċjati persuni fuq il-post tax-xogħol. Gawċi spjega wkoll li mhux minnu li l-inċidenti żdiedu, spjega wkoll il-fatalitajiet f'pajjiżna fuq il-post tax-xogħol iridu jittieħdu f'kuntest hekk kif żdiedu n-numru ta' ħaddiema fil-pajjiż. Fil-bidu tal-OHSA qal li kien hemm biss 100,000 ħaddiem, madankollu s-sena l-oħra kien hemm 280,000. Mistoqsi minn Dr. McKean jekk il-maġġoranza tal-fatalitajiet sarux fis-settur tal-kostruzzjoni, Gawċi jieġeb fl-affermattiv b'72%. Dwar statistiċi Gawċi ġew mistoqsi wkoll biex jippreżenta kemm ġew akkużati persuni brabta ma' saħħa u sigurtà, kemm il-każ ġew deċiżi u kemm għadhom pendenti fost oħrajn. Dwar l-inċident f'Kordin Gawċi spjega li l-uffiċjali tal-OHSA kienu hemm il-bidu jieħdu ritratti u mhux spettaturi biss kif qalu ċertu sezzjonijiet tal-midja. Tenna wkoll l-OHSA staqsiet biex tkun preżenti fl-inkjesta maġisterjali, madankollu din it-talba ma ntlaqetx. Il-bord tal-inkjesta staqsa l-Superintendent Denis Mirut Simula biex tippreżenta statistiċi dwar akkużi li rċevit il-Pulizija mill-OHSA bejn Settembru tal-2018 u Lulju tal-2023. Tenniet li b'kollox ġew appuntati 526 każ, b'516 jiġu deċiżi waqt li 119 il-każ għadhom pendenti. Sa dan it-tant Franklin Kalleja mir-Reġistru tal-Qorti Kriminali qal li kienu reġistrati mal 800 każ relatati ma' inċidenti fuq il-post tax-xogħol b'700 jiġu deċiżi fl-aħħar 5 snin.